Differenti imma normali. M'għandix diżabilità, imma għandi abbiltajiet differenti. Bħal ħaddieħor fuq kollox, dan huwa kliem li sostna fuqu Jacob Callus, żagħżugħ ta' 21 sena, li ma jħallix il-perċezzjoni tas-soċjetà titfa' aktar limitazzjonijiet fuq il-kundizzjoni tiegħu, l-Asperger syndrome. Dan iż-żagħżugħ li jinsab fuq l-ispettru vast tal-awtiżmu, tkellem ma' One News u spjega l-esperjenza tiegħu bħala persuna li jgħix b'din il-kundizzjoni. Nidejq ngħid hija ħaġa li nbagħti minnha xi ħaġa li anke matul din iż-żmien għallimt iktar li hija parti minni għax l-Ingliżi tliks mi huwa hemm. Minħabba fija kont intieb aktar diffiċli biex imur tajjeb ċertu suġġetti bħall-matematika, ix-xjenza, l-lingwi pereżempju. Minkejja l-fatt li Jacob sab l-ixkiel fi triqtu lejn l-Università, illum il-ġurnata iħossu sodisfatt li flimkien ma' sħabu tal-kors irnexxilu jiggradwa waqt pandemija u hija tissegwi kors ieħor fil-level ta' masters. Daqskemm irnexxilu ħaddieħor f'dan iż-żmien u naf li ma kienx żmien faċli, kien żmien diffiċli ħafna. Inħossu sodisfatt ħafna li rnexxieli għax naħseb bħal ħaddieħor kont qed inkwieta ħafna li mhux ħanasal minħabba ċ-ċirkustanzi ta' bħalissa. Imma nħossni sodisfatt u ferħan immens li I made it. Jacob spjegalna li fl-aħħar mill-aħħar kulħadd għandu abbiltajiet differenti mhux biss, għaliex kulħadd huwa differenti. Ta' milli jien minn jien hija ħaġa li it's ma nħobbx li snin nuża l-kelma disabilità ħafna, iktar nuża il-fatt li jien għandi abbiltajiet differenti minn ħaddieħor. Hija ħaġa li tagħmilni differenti ma tagħmilni persuna normali, daqskemm kwalunkwe disabilità jew kundizzjoni tagħmel dik il-persuna differenti ma normali wkoll. L-awtiżmu hija kundizzjoni inviżibbli, ma tidhirx mad-daqqa tajn u għal daqstant, Jacob esprima kif is-soċjetà tista' takkomoda ħjar persuni fuq l-ispettru. Tista' tgħinhom billi int tagħraf li ma tantx hemm aspetti li sew bidlu tan-natura tagħhom, tal-personalità tagħhom, tal-identità tagħhom għax minnhom tiġi hija fihom, ma tistax tbiddilha. Jacob għandu appell lill-persuni li bħalu wkoll jinsabu fuq l-ispettru tal-awtiżmu biex ma jwarbux il-ħolm tagħhom minħabba l-kundizzjoni. Qatt ma jibżgħu ikunu min huma biex qatt ma jistħu wkoll minn ikunu minn huma għax fl-aħħar mill-aħħar hija l-identità tagħhom fin-nofs mhix ħaġa li jistgħu sempliċement jużawha jarmuha. L-awtiżmu tagħtik lok biex ikollok abbiltajiet differenti, tagħtik lok biex ikollok interessi differenti. U l-interess partikolari tiegħi hija l-politika għax nixtieq nidħol fiha. Iż-żagħżugħ temm jgħidilna li ħadd m'għandu jistħi juri minnu.